Fit-tmiem Novembru jinbis qabel mat-tieħed il-vot fuq il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern waqt telefonata li kellu ma' Franco De Bono, Lorenz Gonzi kien wieħed lill-backbencher nazzjonalista li sa tmiem l-2011 se jkun qasam dan l-istess ministeru. Wara din it-telefonata, il-Prim Ministru kien mar fuq Net Television biex iħabbar dan il-pjan tiegħu. Dakinhar kien anke qal li din il-proposta li kien iddeskriva bħala valida ħafna kienet saret lilu minn Franco De Bono. F'kummenti lil One News matul il-jum tas-Sibt, De Bono qal li ma kien hemm ebda żviluppi ġodda dwar il-weda. Il-backbencher nazzjonalista qal li huwa jibqa' jsostni dak kollu li qal f'dawn l-aħħar jiem. Żiet li kien il-Prim Ministru li ħareġ bl-aħħar tas-sena bħala żmien li fih huwa kellu jwettaq il-weda tiegħu li jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Fil-kummenti tiegħu lil One News, Franco De Bono qal li Lorenz Gonzi kellu miegħu ftehim ċar dwar x'kien ser jagħmel dwar dan il-Ministeru u dan issa jrid jitwettaq iktar u iktar għaliex din il-Leġiżlatura fadlilha bis-sena. Il-backbencher nazzjonalista reġa sostna li l-issju mhijiex waħda dwaru iżda waħda dwar l-oqsma tal-Ġustizzja u l-Intern. One News ipprova wkoll iġib ir-reazzjonijiet tal-Ministru attwali tal-Ġustizzja u l-Intern Karm Mifsud Bonnici u anke tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borch Oliver li jiżda għażlu ma jwiġbux it-telefonati tagħna. Fl-istess ħin, email mibgħuta lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru bilan li One News ikollu wkoll il-pożizzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar dak li tisostni Franco De Bono baqgħet mhux imwieġba. Lejlet il-miliet, De Bono kien iddikjara li kien lest ma jibqax jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern jekk Lorenz Gonzi ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern.